L-iskejjel primarji ta' Ħallija u ta' Ħażebuġ ingħataw il-premju Dyslexia Friendly School għal prattiċi inklusivi li jużaw biex l-ebda student ma jitħalla jaqa' lura fis-sistema edukattiva. L-uffiċjal edukattiv Dr. Christine Firman qalet li inizjattivi bħal dawn jisaħħu l-għarfien dwar id-dislessija kif ukoll tinħoloq kuxjenza fuq il-kundizzjoni mal-istudenti, l-għalliema u l-ġenituri. Dan mod partikolari f'kuntest li madwar 9% tal-istudenti Maltin ta' bejn ir-4 u l-11 sena qed jesperjenzaw diffikultajiet relatati mal-kundizzjoni tad-dislessija. Il-fatt li għandhom iktar għarfien fuq dil-kundizzjoni, speċjalment f'daw l-iskejjel li huma dyslexia friendly, qed tagħmel differenza li l-istudenti jħossuhom aktar komdi. Dr. Firman saħqet li l-għarfien għandu jasal għand kulħadd biex studenti bid-dislessija jkunu jistgħu jkomplu dak li jkunu talmu fuq il-bankijiet tal-iskola. Meta it-tfal imorru d-dar, ikunu jafu dak li għamlu l-iskola u jistgħu jkomplu għax minnu dyslexic għandu bżonn kifet talim multisensorjali. Allura jekk il-ġenituri jkunu jafu, id-dar jistgħu jkomplu, jużaw l-istess metodi u dik importanti ħafna. Bl-introduzzjoni ta' metodi ġodda ta' talim, l-istudenti bil-kundizzjoni ta' dislessija jħossuhom aktar konfidenti fil-klassi. Anke l-mod li l-għalliema jikkorreġu, dejjem jaraw l-affarijiet li huma tajbin u xi ħaġa oħra li forsi jridu jirranġaw. Anke meta niġu għall-spelling, ma ngħidux li pereżempju l-kelma ħażina, imma x'inhu tajjeb minn dil-kelma. Allura aħna kemm jista' jkun qed nippruvaw inkunu aktar pożittivi u dik il-pożittività tagħtik aktar konfidenza li inti tista' timxi l-qudiem. Il-premji ġew ippreżentati lil kapijiet tal-iskejjel mill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Owen Bonnici li rikonoxxa kemm inizjattivi bħal dawn jgħinu biex jippromuovu l-inklusività fl-iskejjel sa minn età żgħira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.